Meta quddiem il-Maġistrat Nadine Lija komplet tinstema l-kumpilazzjoni kontra 3 persuni brabta mal-qtil ta' Joseph Rivas, intqal li waqt li ex-tfajla ta' wieħed mit-3 akkużati kienet tinstab mal-pulizija, kienet qed tirċievi messaġġi minn għandu biex tibbukjalu t-titjiriet. Rivas kien miet fl-Isptar Mater Dei wara fil-5 ta' Diċembru li għadda għala daqqiet ta' sikkina f'Paċeville. L-Ispettur Wayne Camilleri mill-Iskwadra tal-Omiċidji qal li l-għada li seħħ id-delitt, 3 akkużati marru l-asta ta' San Ġiljan u qalu li kienu qed jipproteġu lilhom infushom. Waqt fiċċija fi flet f'San Ġiljan ġie notat demm kullimkien u saħansitra nstabet ħudi li kienet inħasslet mid-demm qabel intremiet. Barra minn dan l-Ispettur Camilleri xed li tanażew wieħed mill-akkużati ħalli l-pulizija f'appartament ieħor fi Swieqi fejn tqal li s-sikkina li ntużat fil-qtil kienet intremiet fix-xaft imma baqgħet ma nstabitx. L-Ispettur Brian Xwiereb mill-Assa ta' San Ġiljan xed li kien informat li waqt ġlieda bejn 4 irġiel wieħed minnhom spiċċa mimdut mal-art filwaqt li 3 akkużati ħarbu minn fuq il-post. Huwa semma li dakinhar b'informazzjoni li daħlet lill-pulizija sar magħruf li kienu jużaw xi flets għal prostituzzjoni. Issemma wkoll il-pulizija saret taf li s-suspettati kellhom f'rashom li ħarbu minn Malta. Xwiereb qal li t-tfajla kienet intalbet biex tikkopera billi tixtrilhom il-biljetti tal-ajru ħalli bekk ikunu jistgħu jiġu arrestati. Madankollu s-suspettati taw ruħhom bidejhom. Il-każ se jkompli jinstema' ix-xahar id-dieħel.